Bernard Grech qed jiriskja jibgħat messaġġ ta' business as usual billi ħatar ix-shadow cabinet tiegħu qabel ma reġa' ġie kkonfermat bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan kien il-messaġġ ewlieni fl-editorjal tal-Gazzetta Malta Today. Fil-fatt l-editur tal-Gazzetta jsostni kif dan il-messaġġ huwa wieħed ħażin għall-Partit Nazzjonalista quddiem dak li qallu l-elettorat ftit tal-ġimgħat ilu f'elezzjoni ġenerali. Fil-fatt ġie notat kif Bernard Grech ħatar shadow cabinet meta hu għadu lanqas ikkonfermat bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Hawnhekk l-editorjal jirrimarka kif il-kompożizzjoni tax-shadow cabinet tal-Partit Nazzjonalista turi nuqqas ta' rieda tal-istess partit li jikkonfronta l-problemi eżistenzjali li għandu, problemi li jmorru lil mill-kap tal-partit u n-nies madwaru, iżda li jikkonċernaw ukoll in-nuqqas ta' abilità li l-Partit Nazzjonalista jwassal il-messaġġ tiegħu qalb-elettorat. Dwar l-għażla tad-deputati fih dan ix-shadow cabinet tiegħu, l-editorjal tal-Malta Today ukoll innota kontrasti hekk kif fil-waqt li Bernard Grech inkluda qatt ta' persuni ġodda fih dan it-tim tiegħu huma xorta waħda baqgħu taħt il-kontroll tal-establishment u l-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil. Tixed dan hija deċiżjoni li Carola Collina perċimes ewlieni biex Bernard Grech jieħu tmun tal-Partit Nazzjonalista u jitqaċċad Adrian Delija jingħata il-portafol tal-Ġustizzja. Dan fil-waqt li Beppe Fenekadami bir-rabtiet fondi tiegħu ta' familtu sa minn żmien is-sebgħinijiet fih dan il-Partit Nazzjonalista ukoll jinżamm fix-shadow cabinet. L-editorjal jinnota wkoll portafolli ġodda li juru nuqqas ta' ċarezza u li jkomplu mad-dellijiet li ħalla l-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista b'numru kbir ta' żbalji u miżuri ripetuti. Fil-fatt l-editorjal jgħid kif il-portafol ta' Charles Azzoppardi jinkludi l-inflazzjoni flimkien mal-kaċċa u l-insib. Dan fil-waqt li l-portafol ta' Ryan Kallus tal-infrastruttura huwa simili għall-aħħar għal dak tal-ex kap Adrian Delija. Intant minkejja dan, l-editur tal-Malta Today innota kif Bernard Grech naqas milli jaħtar kelliem għax-xogħol fix-shadow cabinet tiegħu, qasam li ġor miegħu importanza kbira.